Ħafna jafuha bħala l-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, iżda llum Marta Sportelli għandha rwol ieħor, dak ta' deputat ġdid fil-Parlament Malti. Temmen li l-għażla li l-poplu għamel fid-9 ta' Marzu se tissarraf f'opportunità ta' tiġdid għall-Partit Nazzjonalista. Għandna opportunità oħra ta' tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista u għandna naraw li nużaw din l-opportunità mhux biss biex nespandu il-ħsibijiet politiċi tagħna, però anka biex nistrutturaw ukoll il-partit. Xi tqis li għandu jkun il-kontribut tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni? L-Oppożizzjoni għandha tkun l-xprun tal-Gvern l-ewwel nett biex tara li dak il qiegħed jiġi imwiegħed qiegħed attwalment jitwettaq. Nirridu naraw ukoll illi dak li jkun qiegħed jiġi propost min-naħa tal-Gvern huma proposti li jagħmlu sens li huma fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Rridu wkoll inkunu proattivi u nkunu aħna wkoll nieħdu sem attiv biex ukoll noħorġu aħna bi proposti li huma l-gwadan tal-poplu Malti u Awċi kollu. Temmel il-Parlament Malti jiġbor fih għadd elementi varji li jagħmluh wieħed interessanti. Nemmen li dal-Parlament huwa Parlament kompost diversi elementi, għandna żgħażagħ, għandna l-minu middle age, għandna l-minu ta' esperjenza, irġiel, nisa kollha ġejjin minn kampijiet differenti, avukati, tobba, periti, ekonomisti, min qiegħed fil-business, u dak huwa element tajjeb. Wieħed minn elementi ġodda li jiġbor fih il-Parlament żgur li huwa numru sabiħ ta' nisa li kienu eletti. Marta Sportelli tisħaq li nisa jġibu magħhom dimensjoni u perspettiva differenti. Hija temel minn barra dan l-esperjenza professjonali tagħha wkoll setejna biex tagħti kontribut siewi fih dan il-Parlament Malti. Nemmen li nista' nagħti kontribut dirett. L-ewwel nett fejn jidħlu inizjattivi u skemi ta' x'wieħed jista' jagħmel biex jgħin lill-negozju jkompli jespandi hawn Malta. Però nemmen ukoll li nista' nagħti kontribut ukoll dirett biex naraw kif nistgħu nillinkjaw iktar l-edukazzjoni, it-taħriġ u finalment il-jobs għall-istudenti tagħna. Wara li middet l-ewwel passi tagħha fid-dinja politika permezz tar-rwol tagħha bħala President tal-Kumitat Eżekuttiv, issa jmiss li Marta Sportelli tkompli l-mixja tagħha fil-qasam politiku, mixja li żgur se twassalha biex tirrappreżenta lill-poplu b'mod denju fil-Parlament Malti.